Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Il-kobba tal-iskandlu tal-ħasil tal-flus u l-korruzzjoni fil-Parlament Ewropew, il-Qatar Gate, tkompli titħabbel. Il-medja Taljana rrapportat li fl-interrogazzjonijiet tal-Pulizija Belġjana l-allegat moħħ wara l-iskandlu issa issemma isem id-deputata Ewropea Taljana Lara Comi, magħrufa li hija qrib ħafna ta' David Casa u Simon Busuttil. Id-deputata Ewropea Taljana Lara Comi ġeha mill-partit ta' Silvio Berlusconi Forza Italia, partit sieħeb il-Partit Nazzjonalista Malti fiħdan il-Partit Popolari Ewropew u f'dawn l-aħħar snin ħadmet spalla ma' David Casa u Simon Busuttil fil-kampanja tagħhom biex joskuraw isem Malta fil-livell Ewropew. Il-medja Taljana rrapportat li waqt l-interrogazzjonijiet il-preżunt moħħ wara l-Qatar Gate, l-eks deputat Ewropew Pier Antonio Panzeri iddikjara li Comi kienet waħda minn dawk li kellhom jirċievu 250,000 euro bħala għajnuna għall-kampanja elettorali tagħhom għall-Parlament Ewropew fl-2019. Comi ma ġietx eletta fl-2019, iżda daħlet fil-Parlament Ewropew fl-2022 wara li ċeda s-siġġu tiegħu Silvio Berlusconi wara li ġie elett fis-Senat Taljan. Panzeri qal li f'April jew f'Mejju tal-2019 Comi talbitu jmur jiġbor bagalja mill-appartament tagħha fi Brussell u jieħu ħsiebha. Huwa qal li mar jagħmel dan mal-assistent tiegħu u fil-bagalja sabu ħafna flus kontanti li għalkemm għoddewhomx jistmaw li kienu jammontaw għal bejn 60 jew 70,000 euro. Panzeri qal li ddeċieda li jarmi l-flus kollha fiż-żibel. Ftit wara li seħħ dan, Comi ġiet arrestata f'Milan f'inkjesta separata u mill-aktar serja dwar il-korruzzjoni fl-Italja u ġiet akkużata b'finanzjament illegali, korruzzjoni u frodi għad-danni tal-Parlament Ewropew. Min-naħa tiegħu, l-avukat ta' Comi ċaħat li l-klijenta tiegħu ħadet xi finanzjamenti mill-Qatar. Isem id-deputata Ewropea ħabiba ta' Casa u Busuttil kien isemma fit-titli tal-ġurnali anke drabi oħra meta kienet saħansitra tefet lill-omma fuq il-kotba tal-Parlament Ewropew biex iddaħħal iktar flus. Fi żmien meta diġà kienu jeżistu dubji dwar il-karattru ta' Comi, Busuttil u Casa kienu jistidnuha tiġi Malta biex titkellem kontra l-Gvern Malti. Fost l-oħrajn, kienet ġiet Malta f'konferenza ta' David Casa biex tagħmel akkużi li eventwalment spiċċaw imgidba mill-istituzzjonijiet Ewropej u mill-Awditur Ġenerali. Hija kienet ħeġġet ukoll lil-Maltin biex jivvutaw biex Simon Busuttil ikun il-Prim Ministru. Con l'amico David Casa e con tanti altri siamo assolutamente a vostro supporto e sostegno perché Malta deve essere finalmente libera. Forza al Partito Nazionalista, mi raccomando tutti insieme andiamo a votare e votate per Simon Busuttil Primo Ministro. L-iżvilupp il-ġdid li fih issemma mill-ġdid isem ħabiba mill-qrib tal-klikka nazzjonalista Maltija fil-Parlament Ewropew huwa biċċa u ġieħ ta' ras oħra l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola li hija wkoll deputata Ewropea eletta f'isem il-Partit Nazzjonalista. Hija qed taffaċċja l-akkużi mill-medja u minn organizzazzjonijiet kontra l-korruzzjoni li l-iskandlu tal-Qatar Gate huwa wkoll riżultat tal-kultura ta' impunità li teżisti fil-Parlament Ewropew. Dwar dan l-iskandlu, il-Prim Ministru Belġjan Alexander De Croo qal li l-awtoritajiet tal-Belġju għamlu dak li l-Parlament Ewropew naqas milli jagħmel.